Nilqgħukom fil-kulleġġ Santa Teresa tal-Imriehel. Immaġen sabu eċitati biex kunu tafu x'toffri din l-iskola. Jiena Megan se ndawwarkom dawra mill-iskola tagħna fejn aħna l-istudenti nqattgħu ħafna mill-ħin tal-ġurnata tagħna. Aħna hawnhekk ma nitalmux affarijiet akademiċi biss, però jiżviluppa l-bniedem sħiħ u niffukaw fuq it-talent u l-ħiliet tagħna. Qabel xejn nixtiequ ngħidu l-kelma l-irkab kurrenti ta' din l-iskola. Merħba, ġenituri, kustodi legali u studenti li f'Settembru li ġej se tibdew tattendu din l-iskola sekondarja fl-Imriehel fiħdan il-kulleġġ Santa Teresa. Wara sentejn l-iskola medja, issa se tibdew vjaġġ edukattiv importanti għal 3 snin f'din l-iskola. Huma 3 snin importanti ħafna għalikom fejn hawnhekk apparti li se tkunu qegħdin tikbru iktar mill-lat akademiku se jkollkom l-opportunità li issaħħu u trawmu iżjed ħiliet li huma importanti għad-dinja mhux biss tax-xogħol imma d-dinja li hemm hemm barra dak iż-żmien li intom se tibdew tersku lejn iż-żmien li ssiru adulti. Ovvjament f'din l-iskola se ssibu ħafna għajnuniet. Apparti li se jkollkom assistent kap li se tkun tieħu ħsiebkom u responsabbli minnkom se jkun hemm ukoll ħafna membri tal-istaff lesti biex jagħtukom dak kollu li hemm bżonn biex intom tilħqu l-miri tagħkom dan il-vjaġġ edukattiv. Se jkun hemm ukoll id-Departmental Guidance fost oħrajn li se jgħinkom biex fejn għandkom diffikultajiet mill-lat personali, soċjali u emozjonali jagħtukom ħafna u ħafna għajnuna. Hemm ukoll nies li se jgħinukom fl-aspett inklusiv biex kulħadd iħossu parti mill-iskola. Mhux biss it-tim tal-guidance immanka is-psychosocial team. Li dan huwa magħmul minn nies professjonali mamra b'ħiliet partikolari biex jgħinukom fil-ħafna diffikultajiet li wieħed jista' ikollu. S'intendi intom ukoll trid tagħmlu l-parti tagħkom. U l-parti tagħkom hija importanti biex flimkien għallima assistenti kapijiet jien bħala kap ta' skola u l-membri kollha tal-istaff flimkien magħkom kif ukoll magħkom ġenituri u kustodji legali nkunu nistgħu nagħmlu 3 snin pożittivi biex nilħqu l-għanijiet tagħna. Nawguralkom 3 snin sbieħ, 3 snin pożittivi fejn fihom mhux vera flimkien nistgħu nilħqu l-objettivi edukattivi u mhux biss tagħna wkoll. Issa se nintaqgħu ma' Miss Tania Kakija, waħda mill-assistenti kapijiet li se jitkellimha fuq l-inklużjoni u kif nistgħu nsibu l-għajnuna meta meħtieġa. Merba, jiena Miss Kakija flimkien ma' Miss Ġus u l-assistenti kapijiet oħra nieħdu ħsieb l-istudenti f'dal-każ ser nitkellmu dwar l-istudenti li għandhom xi bżonnijiet u li jkollhom bżonn l-għajnuna tal-Learning Support Assistant. Minnaħa tagħna nibdew il-proċess billi nagħmlu laqgħa ta' tranzizzjoni flimkien magħkom. Infatti dawn ġa saru ħafna minnkom ġa ltqajtu miegħi permezz ta' online meetings fejn iltqajna u sirna nafu xi ftit il-bżonnijiet ta' tfal tagħkom u kellna hemmhekk handover dwar il-bżonnijiet tagħhom. Minn hemmhekk il-proċess jibda biex aħna nażlu LSC li tkun adattata mal-studenti tagħkom, mat-tfal tagħkom u fil-bidu tas-sena skolastika li jmiss l-ewwel ħaġa li nibdew nagħmlu hu li l-LSCs jikkomunikaw magħkom fl-ewwel jumejn qabel ma tibda l-iskola u hemmhekk titkellmu flimkien u jerġa' jsir meeting ieħor probabbilment jew online jew bit-telefon u hemmhekk insiru nafu iżjed dwar il-bżonnijiet tat-tfal tagħkom. Matul is-sena il-komunikazzjoni bejnkom u l-LSC ta' wliedkom hija importanti ħafna. L-LSCs jikkomunikaw magħkom normalment permezz ta' emails. Importanti li intkom tikkomunikaw lura mal-LSC u li ssegwu dak kollu li l-LSC tkun qiegħda tgħid lilkom. B'hekk intkom tkun tistgħu tkunu tafu x'inhu jiġri fl-iskola u tkunu tistgħu tagħtu support lill-LSC u lill-iskola u minnaħa tagħna bħala skola nkunu nistgħu nagħtu support lilkom mill-iktar mod possibbli. Għal ħabta ta' Novembru jibda jsir il-pjan edukattiv
għall-istudenti, għall-atfall ta'kom u hemmhekk nerġgħu niltaqgħu flimkien lid-darba mal-assistent kap tal-form flimkien mal-HOD inclusion Mista' Juice jekk l-istudenti huma full-time one-to-one. U bekk nippjanaw sew għal-matul is-sena kif sejri naħra nimxu mat-tfal tagħkom. Serħu raskom li aħna lina l-istudenti li jiġu taħt il-kura tagħna huma speċjali u nieħdu ħsiebhom mill-iktar mod possibbli. Hawnhekk qed naraw l-uniformi sħiħa tal-kulleġġ tagħna, il-Kulleġġ Santa Teresa. Hawnhekk qed naraw l-uniformi li tintlibes fis-sajf għall-PE. Qed naraw il-beritta li tilqa mis-ħana tax-xemx u d-daw tax-xemx, qed naraw it-top tal-PE u x-shorts tal-PE pariċċ. Dawn jintlibsu biss meta jkun hemm il-PE. Fis-sajf jintlibes il-polo top bil-komma qasira u ċ-ċino. Iċ-ċino għandu materjal irqaq sabiex l-istudenti ma jħossux sħana fil-ġranet sħan tas-sajf. L-uniformi tax-xitwa tinkludi il-ġaketta ta' tracksuit, it-top tal-polo komma twila u il-qalzit ta' tracksuit. Dawn imorru flimkien u jintlibsu meta l-istudenti m'għandhomx il-PE. Meta jkollhom il-PE, minflok il-polo shirt tal-komma twila jintlibes il-PE top. Imma dejjem mal-qalzit ta' tracksuit u mal-ġaketta ta' tracksuit. Meta mbagħad ikollna ġranet bix-xita u bil-kesħa tintlibes il-ġaketta, il-rain jacket bil-logo tal-iskola fuq it-tracksuit u fuq il-polo shirt tal-komma twila. Issa se nraqgħukom mal-librar tal-iskola, Mr. Mario Demek, li se jispjegalna aħjar kif nistgħu nisselfu xi ktieb sabiħ jew nagħmlu xi riċerka ġo l-librerija tagħna. Mr. Mario Demek, il-librar tal-iskola tagħna hawnhekk fl-iskola sekondarja tal-Imriehel. U għandi pjaċir kbir nilqgħukom fil-librerija tagħna, fil-librerija tal-iskola tagħna. Bħal kull librerija, il-librerija tagħna għandha diversi taqsimijiet u ma tidux tinsew li biex tagħmlu użu mis-servizzi tagħna irid ikollkom dejjem magħkom il-library card. Right? Li dina diġà kellkom intkom tawilkom meta tlajtu form 1 l-iskola li kontu fiha qabel u ħadd tibqgħu tużawha. Din il-library card tużawha fil-fatt f'kull librerija pubblika li hawn f'Malta. Jiġri provaw titilfu biex. F'każ li m'għandkomx jew forsi ntilfet daw l-affarijiet jiġru. Aħna nkunu nistgħu nagħmlulkom waħda ġdida fil-librerija tas-sens. Din iskola għattaw kretnin fejn komplu nistudjaw l-istuġġetti li nkunu tal-lajna mill-iskola medja bħal-matematika, il-Malti, l-Ingliż, l-edukazzjoni fiżika u aktar. Apparti dawn, din iskola nkomplu nistudjaw il-lingwa barranija li nkunu għażilna fl-iskola medja. Sfortunatament, din is-sena ma stajniex nistudnukom flimkien mal-ġenituri u l-kustodji tagħkom biex taraw ftit lażla ta' suġġetti akademiċi kif ukoll vokazzjonali li minnhom ridtu tagħżlu tnejn sabiex komplu tistudjawhom dawn il-klassin li ġejjin. Però, ix-xinieri rotta li ser tieħdu, aħna nistgħu niggarantukom ħaġa li hawnhekk ser issibu għall-liema u LSCs bravi, iddedikati u preparati biex jgħinuna naslu fil-livell li nixtiequ aħna. Ma diġà nilkom hawnhekk ma jsarmux is-suġġetti biss, però nesperjenzaw edukazzjoni holistika. L-għallima jagħmlu mezz li jidentifikaw l-aspetti kollha tal-personalità tagħna, kif ukoll nagħtaw ċertifikati skont il-merti tagħna. Tajb ukoll li ngħidu li l-iskola tagħtina l-opportunità li nieħdu sehem diversi inizjattivi u nkunu studenti attivi. Pereżempju, studenti minn kull klassi jintażlu bħala class prefect jew sub-prefect, oħra jinteressawhom il-kotba jistgħu jgħinu lill-librar fil-librerija, kif ukoll nistgħu ngħinu fit-trasport bħala brass prefects.
ħadgost ndawarkom għall-iskola tagħna u nisperi dan il-video qasir jisservi lilkom l-istudenti biex idduq ftit mill-esperjenza tagħna. U meta tinaqdu magħna, ħossukom komdi u parti minn din l-iskola sekondarja ta' Santa Teresa fl-Imriehel. Narawkom f'Settembru.